Id-dentatura tan-nanna tisparixxi huwa ktieb ġdid għat-tfal li jitkellem dwar is-suġġett tad-dimensja. Il-ktieb huwa miktub apposta biex kun adattat għat-tfal. Jirrakkonta b'mod edukattiv l-esperjenza ta' nanna li tibda titlef il-memorja b'mod li għal empatija fost it-tfal u jgħinhom jifhmu aħjar x'inhi din il-kundizzjoni li tolqot ħafna anzjani. L-illustrazzjonijiet f'dan il-ktieb ikomplu jagħtu ħajja lill-karattri u jgħinu biex jasal il-messaġġ. Il-ktieb sar b'kollaborazzjoni bejn l-awtriċi Natalie Portelli u d-dentist Alexander Schembri li ilu snin jippromovi għarfien dwar l-ħtiġijiet dentali u psikosoċjali tal-anzjani. L-anzjani fi żmien tal-lum qed iżommu s-sin naturali tagħhom u daw suppost jinħasslu kuljum. Iktar ma tagrava id-dimensja il-persuna għandha ċans li ħatitlef il-mezz kif dan il-livell ħaj jinżamm. Illum ġej sawlek biktib differenti minn tas-soltu. Din id-darba ktibt ma' Dr. Alexander Schembri u għamilni fuq il-saħħa, fuq id-dimensja. Il-ktieb ġi preżentat mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pola-Giusgallia li diskrivih bħala inizjattiva b'saħħitha li taqqat il-ġenerazzjonijiet u tqajjem aktar għarfien dwar is-suġġett. Dr. Giusgallia iddeskriva l-inizjattiva bħala pass importanti lejn soċjetà li tifhem u tapprezza aħjar lill-anzjani.